Rosien Cutajar ħarġet tajt illi ġiet eżonerata mill-Kummissarju tal-Standards Joseph Azzopardi u qalet illi din tal-ITS kienet xi vendikazzjoni vvintata. Iżda l-fatti juru li l-Kummissarju tal-Standards sab li Rosien Cutajar kienet impjegata bħala konsulent fl-ITS matul l-2019 meta kienet deputat tal-Parlament u hi ma ddikjarax din il-konsulenza meta fl-2020 daħlet id-dikjarazzjoni tal-assi, dan biksur tal-kodiċi tal-etika. Din is-saga tal-ġobb li kellha mal-ITS komplet tieħu żvolta interessanti wara l-Kummissarju Azzopardi għala il-każ mingħajr ma ħa azzjoni minkejja li Rosien Cutajar naqset. Joseph Azzopardi ma ħax azzjoni għaliex il-kodiċi tal-etika jimponi fuqu preskrizzjoni ta' sena minn meta seħħ il-ksur tal-etika, anke jekk ħadd ma kien jaf b'dak li seħħ. Il-każ tal-ITS ħareġ aktar fid-der wara li nkixfu ċezzi li Cutajar kellha ma' Jorgen Fenech, ċezzi li fihom ftaħret li anke hi kienet lesta titħanżer ma' sħaba. Intant fi stqarrija l-Għaqda Repubblika qalet illi nuqqas ta' etika ma jsirx aċċettabbli għaliex persuna fil-ħajja pubblika li ġġibruha ħażin jirnexxilha taħbi l-qerq tagħha għal 12-il xahar. Fi kliem sempliċi Rosien Cutajar kisret ir-regoli u mhix se tiġi ċċensurata sempliċiment għaliex ħbiet dak il-ksur tal-etika għal sena sħiħa.